Aktar minn 55 uffiċjal tal-infurzar se jkunu b'sebgħinejn biex jilqgħu għal pressjoni kbira li ta' kull sena iġġib magħha l-ftuħ ta' sena skolastika fuq it-toroq arterjali tal-pajjiż. Iż-żieda ta' dawn l-uffiċjali flimkien ma' 10 muturi f'toroq ewlenin huma parti minn pjan li Transport Malta nediet biex naqqas it-traffiku fil-ħinijiet li jitfall ikunu qegħdin jitwaslu u jinġabru mill-iskejjel. F'laqgħa mal-ġurnalisti l-kap eżekuttiv ta' Transport Malta Kirt Farrugia spjega li l-uffiċjali se jindirizzaw l-effetti tal-konġestjoni ta' traffiku u se jassiguraw li l-vjaġġi minn u lejn l-iskola jsiru mingħajr xkiel kemm filgħodu u kemm wara nofsinhar. Spjega li dawn se jitqasmu b'mod strateġiku f'toroq ewlenin biex jikkontrollaw it-traffiku u fuq kollox jinfurzaw ir-regolamenti ta' traffiku. Għalli din iż-żieda fl-uffiċjali għandha lan ukoll iżżid is-sigurtà fit-toroq, jitnaqqas li parkjar illegali, jassu sewwieqa li jsuqu b'veloċità eċċessiva u jaraw li ma jinkisrux liġijiet oħra li jwaslu għal konġestjoni fit-traffiku. Miżura oħra fil-pjan se tara li ma jinħarġux permessi ġodda biex isiru xogħlijiet f'ċertu ħin tal-ġurnata li jxekklu it-traffiku. Fl-istess waqt permessi għal xogħlijiet fit-toroq li jistgħu jaffettwaw it-traffiku qrib l-iskejjel se jkunu regolati b'mod strett. Sospendejna illi joħorġu roadwork permits ġodda f'dan il-moment, ovvjament fejn it-traffiku mhux se jkun affettwat hemmhekk se nkun qegħdin nħarsu lejn dawk il-permessi u naraw illi jinħarġu bi ħsieb. Għalli dan il-pjan huwa sforz kollettiv mhux biss ta' Transport Malta iżda wkoll mal-uffiċjali tal-Leża, il-Korp tal-Pulizija u l-Kunsilli Lokali. Fost oħrajn sema li l-awtorità taħdem id fit mal-Kunsilli u se tintalab no objection għal permessi biswit skejjel u waqt sigħat fejn ikun hemm ammont kbir ta' traffiku. Transport Malta se toffri mill-ġdid servizz bl-ħlas ta' tow trucks f'ħinijiet partikolari tal-ġurnata biex jurmonkaw vetturi li għal xi raġuni jkunu qegħdin jostakolaw it-traffiku.